Ir-rikonoxximent li jmiss għal-lejla senatuh lil Mike Spiteri twieled ħażabbar nhar is-27 ta' Novembru 1955. Meta kellu 14-il sena, der kanta għall-ewwel darba quddiem il-pubbliku fis-sala parrokjali ta' Raħal Twelidu, ħażabbar. Ftit wara kien mistieden biex ikun il-kantant ta' grupp ta' mużika rock jew aħjar kif konna nsibuhom f'dawk iż-żminijiet Beat Group. Dan il-grupp bl-isem ta' Drexter malajr sar grupp popolari għall-aħħar l-iktar ma' l-istudenti ta' snin 70. Ta' spiss kienu jkunu mistiedna jdoqqu u jkantaw fid-dansis ta' l-Università u tal-Politeknik. Ħaġa iġib lill-oħra u Mike Spiteri beda jkun mistieden biex ikanta f'bosta nightclubs lokali. Ma naqsux id-deritt tiegħu fuq it-televiżjoni. Mike beda jitqies bħala wieħed mill-esponenti ewlenin tal-mużika rock progressiva fil-Gżejjer Maltin. Lejn l-aħħar ta' snin 70, Mike Spiteri ħalla dawn il-Gżejjer u erħiela lejn l-Afrika ta' fuq, fejn hemmhekk kellu opportunità li jkanta ma' bands differenti f'bosta ċentri turistiċi, kif ukoll fuq cruise liners. Lura Malta, Mike Spiteri malajr sappostu mal-band Stratcast u is-sokta jkanta f'bosta lokalitajiet. Fost l-oħrajn fl-1983 Stratcast kienu għamlu qudiesa rock fil-Knisja illum Bażilika Minuri tal-Musta. Fl-1985 Mike Spiteri flimkien mal-grupp Mirage ħasem għall-ewwel darba fil-Festival Internazzjonali tal-Kanzunetta Maltija. Permezz tal-kanzunetta Computer, kompożizzjoni ta' Rea Juice u Alfred C. Sant, Mike u l-grupp Mirage ġew fl-ewwel post. Min hawn bdiet rabta mal-koppja Aġuż u Sant li l-frott tagħha sebbaħ ix-xena mużikali Maltija b'kanzunetti bħal Id-dawl tal-imħabba, Fjura fil-kantina u l-kanzunetta tal-1994 fejn tħobb il-qalb. Kanzunetta li minkejja ma kienitx fost dawk rebbieħin għadha tidwi u tindaq sal-lum. biex inderri neħtieġ li nkun ħdejk kemm kien jiswili li qatt ftit attent inklil ma ġieri għajn ta' ferħ. Mhux biss, imma fis-16 ta' Jannar ta' dina is-sena f'sentenza mogħtija fil-qorti tal-Maġistrati ta' Għawdex, il-Maġistrat Dr. Joseph Mifsud stqar fis-sentenza mogħtija minnu li kif ingħad mill-kantant Mike Spiteri fejn tħobb il-qalb jimxu ir-riġlejn. Iżda is-sena 1995 hija sena li żgur Mike mhu se jinsiha qatt. Permezz ta' kompożizzjoni oħra ta' Rea Juice u Alfred C. Sant, Mike Spiteri rebaħ il-Festival Kanzunetta għall-Ewropa meta kanta Keep Me in Mind. Dan wassal biex Mike irrappreżenta lil Malta fil-Eurovision Song Contest li fl-1995 kien sar f'Dublin fejn Mike kien ġie ikklassifikat fl-10 post minn fost it-23 pajjiż li kienu ħadu sem dik is-sena. Snin il-ħidma ta' Mike is-soktat kemm f'Malta kif ukoll il-barra minn xtutna. Mike rebaħ il-premju tal-aħjar vokalista fil-Malta Music Awards tal-1996. Ħasem b'suċċess fis-South Pacific Song Contest li kien sar fil-kontinent Awstraljan.
Is-Sokta jirrikordja u jippubblika bosta kanzonetti fosthom is-CD Roses, Stars and Love Songs. Sal-lum għadu jieħu sem fuq bosta programmi ta' televiżjoni u ta' radju. Fil-1980 Mike iżżewweġ lil Silvana. Huma għandhom 3 tfal: Sara, Roslyn u Rebecca. Il-lejla bi pjaċir il-Kumitat Organizzattiv ta' dana il-festival qiegħed uffiċjalment jirrikonoxxi l-kontribut li Mike Spiteri ta' u għadu jagħti lix-xena mużikali Maltija. Shadows fall. Don't go to strangers. I'm there when you go. We'll have tomorrow and sweet dreams tomorrow. Only forever. So keep me in my love, 'cause you're in my heart. 'Cause you're in my heart. You're in my heart. Grazie. كم دريتني حزين مش ندري نحتاج لك وديك كم كان يسويلي لك عطفتي تعتنت انت للماتشيري عين تفرغ نحصك قريبي كل هي نتكلم وحدي انظر في نفس عليك ياك مش محبة لي عندي عليك على الشمس مشتيلة تور السب فايت هوب القلب يمشي رجليا عاشلي لكن عربس بعينيا شكل المغطية للقلب تعيش بمحبة ليك ما ريدكش تنسى وديت نرجع نزنيلك لليلك الريد انت وطامة عالصبح جايين ارسع ريب هتسمع داون الكليب فايت هوب القلب يمشي رجليا عاشلي لك عربس بعينيا كنت مخ الليل ونهار بمشي فاك نايت عليا من وجهك من المغدية Arbeiteis blum habalik kontrom zu und me blur Lum hat am Leben boh Wenn ich endlich dort Aschen like extra labo Feit op het aan In Georgia ja Ashley like that up is by the ja Grazie. Grazie. Kien hemm mument fejn ġejt naċitat.
Ftakart f'ċerta affarijiet. Grazzi. Namlu tini wieħed? Ejja, tal-bankina. Dinku fejn murt. Il-fjura tal-kantina. It-tisbit ta' kakem mal-garigor kif tinżel l-isfel mill-bankina il-win kollha taħin il-qalb għax-xogħol tista' ssib fjura fil-kantina fil-neo kaħlani ġej mill-jukebox lajnin jixalu purpurina xtilli tarani nishtri l-agrok daj sansin fjura fil-kantina li tiġrura dar l-ferm sinċir minn klim l-artar l-ommur missir ta' zewġ titfall Fangen għabdis ta' zmin aziz fejn tixal xem xalin għaddej pal-fjur ta' ġmir taħdaw ħanin għatma jitbil minn kejja snin kienem jiem u kienem slim u kan naslan għatma naf l-retta jar xkimmar ħazin għaxtet mill-ġardin tal-ħol l-bnejna it-nej fil-kien u sit iż-żar u marret fil-kantina fost nixġun sfara fl-inċens ares Xulu mċabba ir-rutina Għandal qed iħares sobin għazbal Skur ma tajx fjura fil-kantina Dik tajx bis fil-ena ta' ġottar L-enfer sinċir minn klim l-artar L-ommur missir ta' zewġ titfall Fangen għaddis ta' zmin aziz fejn tixal xem xalin għaddej Pal-fjur ta' ġmir taħdaw l-ħanin għatma jitbil minn kejja snin Kienem jiem u kienem slim u kien nasar għatma naf l-retta ħjar xkimmar ħazin għaxteqet mill-ġardin tal-ħol l-lejna it-nej fil-kien u sit iż-żar u marret fil-kantina u marret fil-kantina la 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 Grazie. Grazie tassew. Xizmin. Signori, Mike Spiteri. Grazie.
Mike, inti tafal fejn meta raw kien nies jgħidu lek fjura fil-kantina, fjura fil-kantina. Tal-kantina. Tafal xiex. Għax dawn il-kanzunetti, sinjuri, għajdu li xet ngħid il-verità. Huma classics tal-kanzunetta Maltija, dawn daħlu fil-repertorju bħala kanzunetti klassiċi li jibqgħu għal dejjem. Eżatt. U l-mertu ta' Mike. U l-mertu ta' Reja ġus għal Santi xek. Ukoll, imma l-mertu tiegħek jiġifieri dawn. Jena dejjem ġnet għalajhom il-kanzunetti dejjem. Il-kanzunetti ma stess terħilat mut. Jena dejjem ippuxxajtu manka kont immur tittimbuta, jien kollu. U ġejt fi klimi, għaliex il-mertu tiegħek huwa li sallum il-ġurnata, inti għadek performer, għadek tisib ix-xruħek, għadek tkanta, il-Mike Spiteri ma nafux biss fil-passat tal-mużika Maltija, imma għadu attiv fil-preżent. U din hija xi ħaġa li veru nammirak tagħha. Napprezza ħafna, sinjur. U nixtieq issa nistieden ħdejja għal darb'oħra lil Charles is-Sitigat sabiex jagħti dan ir-rikonoxximent lil Mike Spiteri. Grazzi. Grazzi, Charlie Sitigat. Grazzi ħafna. U onur kbir tiegħi li qed nieħu l-award mi wieħed mill-awartisti li narġgħu Malta wkoll. Charlie Sitigat. Grazzi. Xej, nixtieq ngħid ringrazzjament il-kulħadd il-fans tiegħi li huma numerużi biex ngħidlek. U l-Reja ġus Fritzi Sant u l-kompożituri l-oħrajn li wkoll hemmnu fija. Però ifimni, ismin għaddej u koll, u għetnuħu gost ħafna li kanzunetti li kantajtina, għet jitkantaw minn kantanti oħra, namel korraċ il-kantanti zar li għanna, l-għalix l-istoria, il-history ma tiġix mill-lum għal-għada. Wara ħafna studio, wara ħafna sakrifiċi, wara ħafna dbatijiet, pero mbagħad kollok bħal l-affarijiet li jżommu għaddej. Ħodu gost li tajjeb, signori. Grazie ħafna. Signori Mike Spiteri. Bless you. U issa sar il-ħin għal-mistied